Juri għalikom Rita Paċ. L-imkien u n-nies fejn kienu bawk kien ġnien mimli wart mingħajr xewk u tlaqt mid-dar ġo bosk sabiħ barnuża bajda ttir marriħ. Emlupu kiefer kien idur għall-innoċenza kien ajur bi kliem u ħellu daħbik li hu ħabib jikkonvinċik din il-ħrafa saret realtà u ħadd ma jista' jinjora il-ħolmi tapan blew nisniet li mindu it-tfal m'għadhomx ulied. Bandri ta' skiet jitgħaxxu smewi flok lilna ta' tfal ferħana ħtija ta' min jinsabhom nibtin fil-jiem sakrin beżana. Darb'oħra wkoll żewġ aħwa żgħar fl-istess foresta sabu dar magħmula minn ħlewwiet tajbin u b'xort intebħu dawn fil-ħin. Saħħar kattiv kien juża d-dar biex lejha jiġbed dawn iż-żgħar għalhekk jeħtieġ toqgħod attent għajnejk miftuħa kull mument u kemm il-ġluk ċkejken ra l-ħrejjef saru verità u dil-foresta misbieħnet mhux kollox kien għaddej perfett. Anġli ta' skiet jitgħaxxu smewi flok lilna ta' tfal ferħana ħtija ta' min jinsabhom niktir fil-jiem sakrin beżana. U kif sessi kedda tewdin tejt tista' tafda lil min u għajt falih lil min binjannet joħloq tant u ġie bħal Anġli